Ir-rata ta' dulu tal-ħajja f'pajjiżna f'Mejju kienet ta' 3.7%. Dan meta bħala medja fiż-żona euro ir-rata ta' dulu tal-ħajja kienet ta' 2.4%. Bi 3.7% f'Mejju li għadda l-familji Maltin u Għawċin ħabtu wiċċhom mat-tieni l-ogħla rata ta' qoli tal-ħajja fi 17 il-pajjiż taż-żona euro. L-uniku pajjiż fejn matul April il-ħajja kienet ogħla minn Malta kien l-Estonja. Sa dan it-tant minn tarif ieħor ippubblikat mill-Eurostat jirriżulta li fl-ewwel 3 xhur tas-sena il-pagi f'pajjiżna żdiedu biss b'1.1% fuq l-ewwel 3 xhur tas-sena li għaddiet. Kienu biss 4 l-pajjiżi Ewropej fejn is-salarji żdiedu b'rata inqas qawwija minn kemm żdiedu f'pajjiżna. Skont il-Eurostat bejn Jannar u Marzu f'16 il-pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea il-pagi żdiedu b'rata ħafna iktar qawwija minn kemm żdiedu f'Malta. F'pajjiżi bħal Rumanija, l-Awstrija, l-Ungerija, il-Litwanja, il-Latvja, l-Estonja u l-Belġju il-pagi żdiedu b'4%, b'5% u anki b'iktar minn 7%.